Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu għaffrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Ġesu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Aziz Mulej kien f'mument ta' talb fuq it-Tabor meta inti tbiddilt quddiem Pietru, Ġagu u Ġwanni. Għatina grazzja Mulej li aħna bħala familja ninġabru biex nitolbu ħalli hemmhekk nesperjenzaw lilek li turina lilek innifsek minn int. Nidu l grazzi Mulej ta' dil-grazzja li inti żgur sejr tagħtina. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, bla ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen.